Dan huwa l-mument xina l-ħabta tan-nofsija tal-ġimgħa wara nofsinhar. Is-sajjied Mario Għaxa reġa' rifes l-art wara iktar minn jumejn mitlu fuq il-baħar. Kien l-erba' filgħodu meta s-sajjied ħareġ bid-dgħajsa ta' 13 il-piet mewwietilajn fejn kellu jmur għal nofsinhar biss fl-inħawi ta' Hertzbank. Ibnu Pierre Għaxa jitkellem ma' One News dwar kif il-familja tiegħu bdew jaħsbu ħażin meta missieru baqa' ma ritornax. Suppost s-soltu jidħolu bej s-sija u nofs s-satejjek u baqa ma daħalx. Umbat għamilna il-rapport ċis-sittax baqajna nistennu u nittamaw forsi jidħol u fis-sitta minna r-rapport. Minnu fih bdiet tfittxija mill-ajru bil-baħar li b'kollox minn nhar l-erba' sal-lum kienet tinvolvi madwar 27 sigħa ta' titjiriet. Fit-tfittxija s-sajjied bejn il-Forzi Armati ta' Malta u l-missjoni tal-ajru Taljana ħadu sem helikopter Alouette u B-212 u ajruplan Kinger. Kif titqabel nofsinhar tal-ġimgħa meta l-Forzi Armati ġew marfa li s-sajjied ġie salvat minn vapur irreġistrat il-Panama u li kien qed ibaħħar fi triqtu lejn l-Afrika mal-45 mil nautiku fil-Grigal ta' Malta. ħriġna mill-ewwel fil-11:20 għamilna take off minn hawn rġajna, tlaqna fuq il-pożizzjoni li tawna u hemmhekk iltqajna ma' vapur kbir li kien għamel recovery ta' dan il-dgħajsa b'kollox u aħna mbagħad minn hemmhekk niżilna rescuer tagħna intaqam mal-persuna u nċajnieh il fuq xi l-ofsinhar u 10 u morna dirett minn l-ewwel għal St. Luke's Hospital biex jaraw il-condition ta' dan il-persuna. Is-Surġent tal-Forzi Armati ta' Malta Dirk Pepe kien l-ewwel persuna li assista lis-sajjied u għenu minn fuq il-vapur għal fuq il-helikopter B-212. Fil-kamra tal-kaptan, tlajten fuq biex nara kondizzjoni tiegħu, jekk għandux bżonn assistenza medika, kien jistennini hemmhekk, kien ferħan u ċuxjal xirrana. Saqsejtu fl-ma kondizzjoni jinsab, għalli jinsab tajjeb, saqsejtu kistax jiflaħ jimxi jew inġorruh, għalli li jiflaħ jimxi kien daqsxejn kommos ħafna. Il-helikopter wassal lis-sajjied l-isptar sal-Luqa fejn hemmhekk sab ambulanza tistennih illi ħaditu l-isptar Mater Dei u għanżam fl-emerġenza fejn kien f'kundizzjoni tajba minkejja illi kien ilu iktar minn jumejn fuq il-baħar bejn sema u ilma. Iben is-sajjied jgħidilna x'wassal biex missieru intilef waqt is-sajda tiegħu. Għax tal-ċpar, kien qiegħed naqalem barra tal-ċpar u ma setax jara l-art u qabad triq oħra mbagħad. Il-Maġġur tal-Forzi Armati ta' Malta, Mark Said, jgħidilna kif permezz ta' Emergency Locator Transmitter daw kollha li jkunu fuq il-baħar jistgħu jevitaw inċidenti bħalma kellu dan is-sajjied. Tara torbtu miegħek u taqal baħar u tisparada tfaqqaw, da jibgħat messaġġ lis-satellita u s-satellita tafża kemm lil Malta lil Ruma lill-ajruplan. Tfaqqaw ġifieri niftħu hekk, tara daqshekk faċli, għandek dal-switch u niġbdu l-fuq. Ok, kif niġbdu l-fuq jibda jibgħat messaġġ. Mill-ewwel u tirċivi s-satellita tafża lilna l-Operation Center. Il-vantaġġ tiegħu qisu bħal GPS lilna tgħidilna żgħat sal-metru fejn hija. Mario Għaxa missier ta' 3 tfal huwa sajjied dilettant. Sa 4 snin ilu kien sit ta' ħanut tal-laħam f'ħal Tarxien u peress li issa għandu iktar ħin liberu iħobb joħroġ jistad bid-dgħajsa tiegħu.